Il-minuta tibda issa. Ġora Kassar, artista fotografika. F'liema mument iskoprejt li l-fotografija mhijiex biss mod ta' dokumentazzjoni. Kien hemm mument wieħed partikolari fejn meta kont qed nistudja l-MCAST tawna topic biex nesploraw u hemmhekk irrealizzajt li nista' nesplora l-fotografija u nużaha bħala medium biex ngħid xi ħaġa oħra. Mbagħad minn hemmhekk bqajt nistudja, mort barra kont nesplora, bqajt ninforma ruħi dwar dan il-medium u l-potenzjal tiegħu. Fil-wirja tiegħek tesplora il-ġanna domestiċi li qed jintilfu, kif tirrelata ma' din it-tema? Jiena kbirt bi ġnien quddiem u ġnien wara d-dar, tani spazju fejn nesplora u nimraħ u nimmaġina. Bdejt nirrealizza li iktar ma jaqgħu djar u jinbinaw l-appartamenti qed nitilfu dawn l-ispazji u għalhekk bdejt nesplora l-ġonna domestiċi biex nara kif nista' noħroġ narrattiva minn din it-tema. X'metodu fotografiku użajt? Kien hemm proċess twili li sentejn naħdem fuq dan il-proġett. L-ewwel nett mort niġbor il-weraq minn ġonna differenti, minn hemmhekk ħadd ritratti tal-weraq, printjajthom u mbagħad trasferixxejthom fuq id-drab u mbagħad ikkreajt installazzjoni bl-immaġini kollha.